Mill-ġimgħa min inqabbad isuq bil-mobile fidu jeħel multa ta' 200 euro minflok 100 euro fil-waqt li minflok jitnaqsu 3 punti dawn issa telgħu għal 6. Dan wara li daħlu fis-seħħ multi ġodda min inqabad jikser ir-regoli tas-sewqan. Il-multi li ġew emendati u miżjuda huma fuq kontravenzjonijiet li jistgħu waslu għal inċidenti serji dawn jinkludu l-użu tal-mobiles u anke tal-earphones. Dwar dan u aktar tkellimna mal-uffiċjal ta' Transport Malta Gilbert Aġus li spjega l aħħari wara dawn l-emendi fil-multi. Ma żdidux multi relatati mal-parking jew punti relatati mal-parking, imma kontravenzjonijiet, multi u punti relatati mal-użu tal-mobile one way li tħalli l-vettura fin-nofs u tagħlaq il-flus ta' traffiku, jiġifieri kollox relatat mas-sigurtà fit-toroq tagħna. Huwa spjegalna wkoll uħud mill-multi mħarxa fosthom dik li tinqabad is-suq biż-żewġ earphones f'idnejk. Ngħidu li inti dejjem trid tħalli il-widna ta' mattiqa dejjem libera, jiġri ma tistax tilbes żewġ headphones jew żewġ earphones, imma jew tagħmel hands free fuq widna waħda sewwa ta' kontra t-tieqa biex niftehmu. U jekk għandek karozza bil-kontra, ovvjament left hand drive, titħalli l-widna naħ bil-kontra. Mutur tista' tuża anke headphone waħda l-istess. Ġiet irdoppjata wkoll għal 200 euro l-kontravenzjoni ta' meta sewwi isuq fuq dawn l-aħmar fost oħrajn. Dwar il-multa tal-użu tal-mobile waqt is-sewqan, Gilbert Aġus spjegalna l-istatistika li xprunat lil Transport Malta li tkompli tenforza din il-kontravenzjoni. Statistika li għandna 80% tal-inċidenti li tisiru kemm fl-Unjoni Ewropea kif ukoll Malta huma mill-użu tal-mobile, ġifieri twieġeb il-mobile, taqra l-messaġġi, tibgħat il-messaġġi sewwa, u allura ridna li noħolqu deterrent biex it-toroq tagħna ikunu aktar siguri.